Priġunier ieħor imut fil-faċilità korrettiva ta' Kordin f'temp ta' ftit ġimgħat. Stqarrija mill-istess faċilità korrettiva tgħid li raġel instab mitluf minn sensieħ fiċ-ċella tiegħu fejn ftit tal-minuti qabel kien qal li mhux iħossu tajjeb u talab pilloli għall-uġigħ. L-istqarrija tkompli li l-uffiċjali korrettivi taw l-ewwel għajnuna sakemm il-priġunier ittieħed l-isptar Mater Dei b'ambulanza. Sfortunatament il-priġunier kien ċertifikat mejjed ftit tal-ħin wara. Dwar dan il-każ qed issir investigazzjoni mill-Pulizija u inkjesta maġisterjali. Għadew ukoll investigazzjoni interna fil-ħabs. Dan hu t-tieni każ ta' mewt fil-faċilità korrettiva ta' Kordin f'dan ix-xahar. Fi-11 ta' Diċembru żagħżugħ ta' 26 sena ukoll instab mejjed fiċ-ċella tiegħu fl-istess faċilità. Dawn il-każi qed iqanqlu tħassib serju fost il-qraba u ħbieb dwar is-sigurtà tal-eżiż tagħhom. Fl-isfond ta' dan kollu f'dawn l-aħħar jiem xi qraba ta' priġuniera ilmentaw ma' Net News dwar numru ta' miżuri li ttieħdu mit-tmexxija tal-ħabs li fl-opinjoni tagħhom qed takkes lil priġunieri bla bżonn. Huma semmew fost oħrajn it-tibdil fil-ħinijiet li fihom qed jissakru fiċ-ċella, limitazzjonijiet fuq xi ħwejjeġ jistgħu jilbsu kif ukoll tnaqqis f'dawk li huma magħrufa bħala extended visits.